il-fidi tagħkom li fiha se tagħmlu dan il-pass illum quddiem il-poplu ta' Alla trid tkun mirfuda fuq l-imħabba tagħkom għal Ġesu. U Ġesu tiltaqgħu miegħu imsallab u rxoxt fil-poplu tiegħu. Li intom imsejħin biex taqdu. Intom u tagħtu ħajjitkom għas-servizz tal-poplu, fittxu fil-poplu għażiż tagħna il-wiċċ ta' Ġesu u l-ħarsa tiegħu. U intom u tiftakru li l-Missier iħobbkom u jħobbkom ħafna. Itolbu li l-imħabba tagħkom lil Ġesu u għal Ġesu ma tinxef qatt. Tolbu ħafna likom. U intom kull min tiltaqgħu miegħu fil-ministeru tagħkom. Qisu li fil-ħarsa tagħkom ikun hemm it-talb tagħkom. U fil-kelma u fl-atteġġjament tagħkom ikun hemm l-imħabba ta' min qed jagħti ħajtu bil-ferħ. Għax il-Missier stess iħobbkom. U Ġesu jaf li tħobbuh ħafna.